Is-Sajf u l-bajjiet Maltin dejjem mimlijin bin-nies. Min sabiex jew magħhom mal-ħbieb jew mal-familja u min sabiex iqatta ġurnata fix-xemx. Madankollu l-ġurnata mhux dejjem tintemm bit-tajjeb hekk kif kemm il-darba nisimgħu b'inċidenti u każijiet ta' nies f'diffikultà fil-bajjiet Maltin. B'riżultat ta' dan is-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar bil-għajnuna tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu intensifikat ix-xogħol tagħha sabiex tiżdied is-sigurtà u jittib is-servizz ta' salvataġġ. F'intervista minn One News, Robert Brinkaw, id-direttur tal-operazzjonijiet tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar, tkellem fuq in-numru ta' każijiet li ta' kull sajf iħabtu wiċċhom magħhom. Ikun hemm ħafna, aħna nimmonitorjaw li f'sajf, ħanajdlek fi 2017, rajna mal-5,000 pazjent fuq il-bajjiet. Meta wieħed jara l-lifeguard fuq il-bajja huma n-nies bażikament huma l-frontline. Spjega kif l-istess soċjetà issa laħqet livelli Ewropej, hekk kif issa qed jagħmlu użu minn jet skis li jduru l-bajjiet Maltin. Żied jgħid li hemm karozzi mamra b'apparat apposta li jkunu mqasmin madwar Malta sabiex ma' kull sitwazzjoni huma jkunu fil-qrib sabiex jassistu malajr kemm jista' jkun. Wieħed jista' jara hekk għandna l-ewwel proġett li qed nużaw jet ski biex nassistu wkoll fil-fatt il-ġimgħa u hekk kien hawn inċident ukoll fejn kienet biċċu għodda strumentali biex naslu għalihom għax kienu l-barra, kienu inċident żgħir fuq dajsa. Huwa servizz komplut, huwa servizz li kull żewġ bajjiet għandha wkoll unit medika li żjed biex tassistihom biex tgħinhom bil-kunċett li mhux iktar minn 3 minuti l-bogħod. Brinkaw temm jgħid li grazzi għal din il-ħidma il-każijiet u inċidenti tul dawn l-aħħar 5 snin naqsu drastikament. Bil-mod dawn l-aħħar 5 snin dawn l-inċidenti qegħdin jonqsu. Qegħdin jonqsu mhux waħedhom, qegħdin jonqsu għax isir ħafna xogħol biex ovvjament is-sikurtà fuq il-bajjiet tagħna tkun aħjar.